Kollaborazzjoni bejn iċ-Ċentru tal-Ilsien Malti, l-MCAST u d-Direttorat tal-Kurrikulu tal-Malti se twassal għal ħolqien ta' riżorsa ġdida tal-letteratura Maltija għall-istudenti ta' 9 sena fl-iskejjel ta' Malta u Għawdex. Dan il-proġett, mifrux fuq 3 snin, jinvolvi l-istudenti tal-Baċellerat fil-Creative Media Production fl-MCAST. Bħala parti mill-kors tagħhom qed jipproduċu filmati awdjoviżivi marbuta mal-poeżiji fl-antoloġija M-Art fil-Folja li tagħmel parti mis-sillabu tal-O Levels. Il-kap eżekuttiv taċ-Ċentru tal-Ilsien Malti, Maris Camilleri, qalet li din l-inizjattiva għandha valur importanti għax setejn biex tinbena ħażna ta' riżorsi awdjoviżivi għat-tagħlim tal-Malti. Eventwalment l-għalliema se tkun qed tuża din ir-riżorsa li għandha għan pedagoġiku allura apparti l-artistrija li hija arti fiha nfisha sewwa, però għandhom għan ieħor daw il-filmati sabiex fil-fatt jintużaw fl-iskejjel u allura jekk ikollok ngħidu aħna studenti li nafu li jitgħallmu b'modi differenti, mhux biss rawa l-poeżija, iżda l-fatt li setgħu jabbinaw tip ta' arti oħra jistgħu allura jitgħallmu bil-mod tagħhom. Iltqajna wkoll ma' Erika Lanzafame, studenta Taljana u waħda mill-istudenti li ħadmet fuq dawn il-filmati. Minkejja li setet tagħżel poeżija bil-lingwa tagħha, għażlet poeżija bil-Malti. I really wanted to embrace more the Maltese culture, learn more about the language. I do understand Maltese, however, I'm not good at speaking or writing. So for me this was a really good opportunity to learn about the language. Ian Attart, il-lettur li mexxa l-proġett, qal li din l-inizjattiva kienet ilha tinħema għal aktar minn 10 snin. Bl-opportunità li kellna li nerġgħu naħdmu flimkien ma' nies il-bot li lin mill-klassi fosthom ċentru l-Ilsien Malti u l-Ministeru, irnexxielna nerġgħu nirrisusċitaw ċertu emozzjonijiet li huma importanti naħseb mhux biss fil-klassi imma lil mill-klassi. L-inizjattiva mistennija titwessa fis-snin li ġejjin biex l-istudenti ma jaħdmux biss fuq poeżiji iżda wkoll fuq novelli. Il-filmati se jixxandru wkoll fuq TVM, ban edukattiv li jilħaq mhux biss lill-istudenti iżda wkoll lill-pubbliku.